Il-flotta ta' San Vincenz de Paul ser tinbidel għal waħda elettrika. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Anzjani Michael Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie inawgurat proġett b'investiment ta' 3/4 euro. Il-proġett jinkludi uffiċini, żewġ garaxxijiet u maħżen fost oħrajn fuq medda ta' 900 metru kwadru. Il-Ministru Farrugia qal li fis-sena jsiru aktar minn 12,000 vjaġġ u fl-aħħar sena taqsima ta' trasport ra żieda fid-domanda għat-trasport dan minħabba żieda fin-numru ta' residenti u fl-attivitajiet organizzati għall-anzjani. Il-Ministru żied jgħid li l-flotta ġdida ser tirrispetta l-politika tal-Gvern li jippromovi vetturi li jagħmlu inqas ħsara lill-ambjent. Fil-jiem li għaddew ġie ppubblikat tender li jinkludi x-xiri ta' 3 karozzi u 2 vanijiet tal-passiġġieri bl-ammont totali ta' 190,000 euro. Dawn ser ikunu qed jissostitwixxu l-flotta ta' San Vincenz de Paul. Intqal ukoll li hemm madwar 18 uffiċjal liċenzjat biex isuqu vanijiet speċjalizzati bit-tail lifter sabiex jagħtu servizz il persuni li jużaw is-siġġu tar-roti. Is-sewwieqa huma mħarġin ukoll biex jassiguraw is-sigurtà tal-pazjenti li jkunu qed iġorru matul il-vjaġġ.